Bl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu, il-paċi ta' Kristu irxoxt tkun magħkom il-koll. Bil-mewt u l-qawmin tiegħu Ġesu ħelisna minn dnubietna. Ejjew nafdaw ruħieħna fil-ħnina divina u nitolbuh ikun ħanin magħna u jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejn, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-Anġelu l-Qaddisin kollha, u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla, illum bibnek il-waħdieni il-mewt ġiet meluba u inti ftaħtilna l-bieb tal-ħajja ta' dejjem. Għatina li aħna niċċelebraw il-festu solenni tal-qawmien tal-mulej mill-imwiet niġġeddu bl-ispirtu għaddejs tiegħek u nqumu għad-dawl tal-ħajja. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li mek jgħix saltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-apostli jibnu l-predikazzjoni tagħhom fuq is-sisien qawwija tax-xandir tal-mewt u l-qawmien ta' Kristu, il-misteru tal-għid. Fuq dan il-misteru ddur l-istorja kollha tal-mulej li hu lajn tas-salvazzjoni għal kull min jemmen fih. F'dan id-dawl jeħtieġ li ma nħallux il-fidi tagħna tibred fina, għax il-fidi tgħinna biex inħossu tassew fostna lil Kristu glorjuż li fih seħħ għal kollox il-pjan tal-missier. Kristu l-xorxtu għal-ħajja ta' ħajjitna u aħna għandna nagħtu xhieda għalih quddiem id-dinja kollha. Nisimgħu l-qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pietru qabad jitkellem u qal: Intom tafu b'dak li ġara mal-Ludija kollha, ibda mill-Galilija, wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija. Tafu kif Alla kkonsagra lil Ġesu ta' Nażaret bl-Ispirtu Santu u bil-qawwa. U kif dan Ġesu għadda jagħmel il-ġid u jfejjaq lil dawk kollha li kienu maħkuma mix-xitan għax Alla kien miegħu. U aħna xhud ta' dan kollu li huwa għamel fl-art tal-Ludija u f'Ġerusalemm. Tawh il-mewt billi dendluh mal-għoda tas-salib, imma Alla qajmu mill-imwiet fit-tielet jum u għamel li hu jidher mhux lil kulħadd imma lix-xhieda li Alla għażel minn qabel, lilna li miegħu kilna u xrobna wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Lilna ordnalna biex inxandruh lill-poplu u nixhdu li dan hu dak li Alla għamlu mħallef tal-ħajjin u tal-mejtin. Il-profeti kollha jixhdu għalih u jgħidu li kull min jemmen fih jaqla l-maħfra ta' dnubiet bis-saħħa ta' ismu. Il-kelma tal-mulej. Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu nitennew bih, Alleluja. Flimkien? Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu nitennew bih, Alleluja. Faħru l-mulej għaliex huwa tajjeb, għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Ħajjejt Iżrael, it-tieba tiegħu għal dejjem. Flimkien? Dan hu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu nitennew bih, Alleluja. Il-lemenija tal-mulej marret minn fuq, il-lemenija tal-mulej għamlet wejjeġ ta' ħila, ma mmutx imma ngħix, u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Flimkien? Nu il-jum li jagħmel il-mulej, ħanifirħu nitennew bih, Alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Flimkien? Nu il-jum li jagħmel il-mulej,
Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, jekk intom rixuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema, fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema, mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu imma ħajjitkom imoħbija fl-imkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru fl-imkien miegħu fil-glorja. Il-kelma tal-mulej. Inqumu brief għas-sekwenza. Ħajollu l-insarab tifħirhom il-vittma tal-Eid, għax feda l-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu raġa ħabbeb il-midneb ma' Alla l-Missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qamsit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdilna Marija, ħabrilna, fitri il-mirrajt. Jirrajt qabar Kristu li rxoxta fis-sebħ tal-qawmien. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda il-faxxa illi sar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li fih ittamajt. Maru il-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. Onemnu li llum Kristu rxoxta tassew mill-nwiet. Intmela Sultan ħenna lina o Kristu rebbieħ. Amen, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju Mqaddes skont San Ġwan. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni kif kien għadu id-dlam. U Marija ta' Magdala ġiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxieplu ieħor li kien iħobb Ġesu u qaltilhom: Elew lil-mulej mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru u d-dixxieplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien, imma d-dixxieplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Dbaxxa u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm, iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmum Pietru. Daħal fil-qabar u ra l-faxex tal-għażel imqiegħda hemm
u l-maktur li kien madwar rasu. Dan ma kienx mal-faxex, imma mitwi u mqiegħed f'post għalih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal ukoll, ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Kristu qam mill-mewt, eżiż tiegħi. Din mhijiex ħrafa, lanqas mija xi idea, imma huwa fatt li seħħ fl-istorja u għadu jseħħ illum. Illum ukoll Alla għadu iħobb il-bniedem. Illum ukoll Alla jrid jifdina. Illum ukoll Alla jridna noħorġu mill-loqbra tagħna. Naturalment jiddependi però jekk aħna naċċettawx, jekk aħna niftħux il-bieb x'in Alla iħabtilna għax kapaċi nagħmlulu reżistenzi. U din l-esperjenza illum ngħixuha fil-liturġija. Fil-liturġija. Għax altrimenti l-liturġija tkun teatrejn u m'għandniex nagħmlu iktar teatrejnej. Imma rridu nitkebsu u ngħinu l-xulxejn biex waqt li l-ġemgħa tiltaqa' biex tiċċelebra tagħmel l-esperjenza tal-qawwa tal-rixoxt. Eżiż tiegħi, il-qawmien jikkonferma min hu Ġesu, l-identità ta' Ġesu bħala l-iben ta' Alla. Jekk nhar il-ġimgħa l-kbira Ġesu ħassu abbandonat mill-missier, bil-qawmien tiegħu u għandu prova li l-missier jisma' il-karba tiegħu. Għaliex kien Ġesu innifsu li qal f'dak il-jum intom tarfu li jiena f'missieri u dak il-jum huwa illum lejt il-kbejr. Imma daqskemm il-qawmien jitfadawl fuq il-persuna ta' Ġesu Kristu, daqshekk ieħor jixħed dawl jixel fuq il-persuna ta' Ommu Marija. Għaliex bil-fatt li il-ġisem ta' Ġesu Kristu, il-ġisem ta' Kristu rxoxt, huwa l-istess ġisem li issawwar fil-ġewf ta' Marija ta' Nażaret, il-Knisja tal-bidu, il-komunità nisranija tal-bidu, talmet tqejm lil Marija bħala Alla. Eżiż tiegħi, aħna drajna nirreferu lejn Marija ta' Nażaret bħala Alla. Imma maħniex ngħidu ftejt. Qed ngħidu titlu illi għandu tifsira li tisboq l-erf tal-bniedem. Marija Alla, għax hija dak, Alla
li llum ħareġ mill-qabar. Meta Kristu twieled mill-ġdejt fil-qabar, il-Knisja tal-bidu bdiet tistaqsi kif dan Ġesu irxoxt kien libes il-laħam fi ħdan Marija. U għalhekk wara li seħħ il-qawmien, ir-rajja tal-ewwel komunitajiet insara, veri il-predeċessuri tiegħi, l-apostli, bdew jgħidu ħammorru Betlem u naraw x'ġara. Ħammorru għand Marija u nistaqsuha x'ġara. Bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu, il-Knisja għarfet illi fiż-żewġ momenti, fit-twelejt u fil-qawmien, kien hemm Ġesu. Infatti, huma diversi il-missirijiet tal-Knisja, fosthom Massimu minn Torejn, Sant Wistain, qed nitkellem fir-raba' seklu, illi jaraw xebħ qawwi bejn il-qabar ġdejt verġnej fejn difnu lil Ġesu, il-ġewf tal-qawmien u l-ġewf verġni ta' Marija fejn tnislet il-ħajja tal-Verb, bejn il-faxex li fisqitu fihom Marija, il-faxex li fihom kien imkeffen Ġesu fil-qabar. Xebħ bejn il-maxtura fejn Marija poġġiet lit-tarbija u l-qabar fejn poġġew il-ġisem mejjed ta' Ġesu. Fil-qabar il-miraklu seħħ kif jgħid San Pawl bil-qawwa tal-Ispirtu. L-istess Spirtu Santu niżel fil-ġewf ta' Marija. Eżis tiegħi, li Marija kienet preżenti meta twieled Ġesu f'Betlem huwa fatt li jirrakkontawh il-Vanġeli. Imma l-istess Vanġeli ma nsibu ebda ħjiel li Marija kienet preżenti dakinhar li Ġesu ħareġ mill-qabar. It-teologu Romano Guardini jgħid illi ma ntqal xejn dwar Marija f'dak il-mument biex Marija tibqa' moħbija kif dejjem għamlet. U l-Biblista Ambrogio jgħid illi iskiet tal-Vanġeli dwar il-preżenza ta' Marija fil-ġnien tal-qawmien huwa skiet tal-mistħija. Astħaw isemmu lil Marija. Hemm kunsens unanimu fost il-missirijiet tal-Knisja, hija l-fema komuni fost it-teoloġi li meta Ġesu qam mill-mewt u wera ruħu lil Marija ommu qabel kulħadd. Hija konvinzjoni tal-Knisja tal-Vant li l-Verġni ma setgħetx tkun maqtuwa mill-privileġġ li kellhom in-nisa twajba u kienet l-ewwel waħda li rat lil bina irxuxtat. It-teologu Biżantin Grigor Palamas meqjus bħala dak li ħares il-patrimonju glorjuż tal-patristika Griega jgħallem nikwota li t-tħabbira tal-qawmien tal-mulej l-ewwel u qabel kulħadd kif kien konvenjenti u ġust saret lil Alla. Kienet Marija li gawdiet il-familjarità divina tiegħu. Mhux biss għax rat bajnejja, mhux biss għax semed b'widnejja, imma lix biss
biss messet bidejja ir-riġlejn għad-disa tal-irxoxt. L-Evanġelisti ma qalux dan b'mod ċar biex ma jippreżentawx lil Marija bħala xogħol tal-qawmien u hekk kien nislu sospett għax hija persuna interessata f'dawk illi ma jemnux. Biex propju tkun l-ewwel waħda infetaħ il-qabar li minnu ħarġet il-ħajja. Kien minħabba fija, jgħid dan it-teologu, li l-anġelu għamel il-beraq. Għax peress li kien għadu d-dlam ta' filgħodu, f'dak id-dawl hija setet tara mhux biss il-qabar imma wkoll il-faxex mit-tnija. L-istess ħsieb insibuh fil-Knisja tagħna, il-Knisja Latina. Sant'Ambrogio jafferma li Marija kienet l-ewwel persuna li emnet fil-qawmien ta' Kristu. San Girolamo għadna fir-raba' seklu jgħid li wara li Ġesu tela s-sema, Marija kienet titkellem max-xhieda tal-qawmien u stess kienet l-ewwel xogħol tal-qawmien. U San Ildefonso minn Toledo is-7 seklu tant huwa ċert mit-teofonija tal-mulej lill-ommu bħala xogħol prinċipali tal-qawmien illi jikteb li fil-ġisem glorjuż ta' Kristu l-om fil-lejl tal-għid għarfet id-dettalji tal-ġisem li ssawwar fil-ġuf verġini tagħha f'Betlem. San Bernardino għandu din ir-riflessjoni sabiħa ħafna. Jgħid illi id-doluri li ġarbet Marija is-sieħba tal-feddej tant kienu koroħ u kbar illi kieku tqassamhom dawk id-doluri bejn il-bnedmin kollha tad-dinja kollha imutu sobtu bid-dolur. Imma daqstant ieħor jgħid San Bernardino nistgħu ngħidu li kieku kellna naqsmu bejn il-bnedmin kollha il-ferħ immens li ġarbet Marija meta rat li l-bina Ġesu irxuxtat, hawn ukoll il-bnedmejn kienu jmutu għax qalbhom tinqasam bil-ferħ. F'manuskritt li jġib l-isem il-Vanġelu Sigrit ta' Marija li għalkemm instab fl-1884 nafu li kien fidejn is-Santi Padri, hemm dialogu sabiħ ħafna bejn Marija u San Ġwan. San Ġwan li wara li Kristu miet fuq is-salib ħada għandu hawn hi ommok u Giovanni ħada miegħu. Marija tirrakkonta hekk b'dal passaġġ nikkwota. Kont nitlob u nibkej. Arkubtejja ħdejn is-sodda u għajnej marret bija. Niftakar li kif ġara 34 sena ilu f'Nazzaret kien hemm xi ħadd fil-kamra u qajjimni. Kien bil-lejl. Imma kelli s-sensazzjoni li dawl tal-għaġeb idda madwari. Ma kellix bżonn nistaqsi min kien. Ma kelli ebda dubju. Kien hemm. Kien hu. Jistennieni inqum. Ibni għajat u ntfajt f'dirajh. Ma għalli. Waqt li bidu mill-isli xari imħabbil. Ma, la tibżax, għadda kollux,
ninsab mill-ġdejt hawn miegħek. Imbagħad tani bewsa. Nassigurak Ġwanni li jew kienu dirajh il-bews tiegħu, il-leħen tiegħu, il-karattru tiegħu. Ma irbaħna sa fl-aħħar il-ħażejn mirbuħ. Finalment il-mewt ġiet imwarba. Ir-rebħa hija tagħna żgur. Intu kol ħadd sehem fija għax int kont ħdejja fuq is-salejb mimlija fidej u tama. Dan ser ikun xogħolok għal dejjem li tkun kulħadd. Ħammur issa għand il-Madalena u n-nisa l-oħra. Ħut jeżies. Fil-waqt li qegħdin nifirħu għaliex Kristu qam mill-mewt, f'din is-sena Marjana li qegħdin niċċelebraw fid-djoċesi tagħna, jiena xtaqt nipproponilkom lil Marija bħala l-ewwel xewt ta' din il-ġrajja. Bdejna r-randan imqaddes fejn wassalnilkom ittra pastorali jiena flimkien ma' ħutej fl-Episkopat dwar Marija. Qed nikkonkludu il-mixja tar-randan f'dal-lejl u ħassejt li għandi nipproponilkom din il-meditazzjoni dwar Marija. Eżis tiegħi, fil-ħajja, anke fil-ħajja tal-Knisja tagħna, xi drabi il-blata tal-qabar tidher tqila ħafna biex ingerbuha. Jixid li Alla li jiena l-isqof tagħkom nagħmel ħiltej biex il-Knisja ma tibqax qabar magħluq, biex ma nkunux insara mitfuna fid-dlam, fl-anqbut, fil-moffa. Forsi għandna bżonn dik it-teżżiża li seħħet dakinhar li Kristu qam mill-mewt. Ma nibżewx nieħdu lil Marija għandna eżis ħutej f'dan lejt il-kbir. Ir-riflessjoni dwar Marija għandha tenna biex nkunu Knisja skont il-qalb ta' Kristu irxoxt. Amen. Flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmejn u għal-fidwa tagħna u ħa il-ġisem bis-setta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem, salbuh għalina, bata ta' Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fit-tielet jum qam minn bil-wiet skont il-kodba mqazza, tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandi jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjejn u l-mejtejn. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li ma jinweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar b'mdija waħda għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet, il-ħajja ta' żmien li ġej. F'dan il-ferħ tal-għid ħuti eżies nitolbu lil Missier Alla li jista' kollox
biex kif sema minħabba l-qima tiegħu it-talb u s-supplikej li jibnu l-għażejs għamel bleħen qoli u bid-dmuħ, hekk ukoll fil-ħnina tiegħu jogħġbu jisma' illum it-talb tagħna kollu ħrara u ngħidu flimkien fġieħ ir-rebħa ta' ibnek ismana mulej. Nitolbuk li l-insara kollha fid-dinja jkunu sinjal ħaj ta' Kristu rxoxt permezz tal-ħajja tagħhom. Nitolbu. Fġieħ ir-rebħa ta' ibnek ismana mulej. Nitolbuk li l-mexxejja tal-Knisja dejjem jmexxuna fid-dawl tal-Għid tal-Mulej tagħna Ġesu Kristu. Nitolbu. Fġieħ ir-rebħa ta' ibnek ismana mulej. Nitolbuk għal dawk kollha li qed ibatu kull xorta ta' inġustizzja biex Kristu rxoxt ikun il-ħellis tagħhom fid-tbatija li għaddejjin minna. Nitolbu. Fġieħ ir-rebħa ta' ibnek ismana mulej. Nitolbuk għal morda u għal dawk li jieħdu ħsiebhom biex il-mulej rebbieħ fuq il-mewt jagħtihom il-fejqan u l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Fġieħ ir-rebħa ta' ibnek ismana mulej. Nitolbuk għal mejtin tagħna biex Kristu rxoxt jiddaħħalhom fis-saltna tiegħu li ma tintemm qatt. Nitolbu. Fġieħ ir-rebħa ta' ibnek ismana mulej. Smajna bl-istraġi li kien hemm fi Sri Lanka. Nitolbu għal ħutna l-insara. Nitolbu għal dawk li ġew maqtula, għal familjari tagħhom. Nitolbu għal dawk li għamlu din il-vjolenza. Ħalli l-paċi ta' Kristu tkun il-balzmu li tfejja il-ġerħat tal-umanità. Nitolbu. U Alla, inti taf minn kemm tiġrejb irridu ngħaddu matul ħajjitna fuq l-art, isma' t-talb li qegħdin nagħmlulek u għamel li jseħħu ix-xewqat tajba tagħna bi Kristu Sidna. Inresqu l-offerti tagħna lill-artal biex wara li ħassejna l-preżenza ta' Kristu fostna bil-kelma tiegħu issa jiġi preżenti fl-ispeċi tal-ħobs u l-inbit.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla, il-Missier li jista' kollox. Qalbna mimlija bil-ferħ tal-għid ser nofrulek mulej is-sagrifiċċju li bih il-Knisja tiegħek b'mod tal-għaġeb titwielet mill-ġdejd u tieħu lejxin tagħha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U il-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu ered il-mewt tagħna. Bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena. Bil-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġlej jiżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda ikantawlek. Hosanna in excelsis. Għaddejs tas-sew int mulej jistħoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu int tagħti l-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dan l-offerti biex inkunu kkonsagrati lilek. Mitċu kontana nitolbuk għaddisom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs radlek il-ħajr bierek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismej li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċej raddek il-ħajr bierek tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċe ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidej. Mewtijek mulej xan bil-feħl qaw minn tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalek mulej aħna namlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin mitluħ glorjus tiegħu fis-sema, aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġġa tiegħu brat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u għaddejs. Ħares nitolbuk lill-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisew id-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu għaddejs tiegħu, inkunu ġisew wieħed ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li ju jagħmel minn offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażurin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli bil-Marti Gowza tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jitku dejjem għalina qudiemek. Amen, nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek fil-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftana Mario, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Għader misterħanin lill-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħudna mejtin benefatturi ta' din il-Knisja Josephine, Paolo u Paola Camilleri, Rose u Michael Shortino u għal dak kollha li ħallew din id-dinja fis-sewwa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu Siedna li bek itfawwar id-dinja b'kull ġejt. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-Mulej Ġesu. Missierna li jintej fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnati, ikull it-tritent fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrej, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarix lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fija. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom.
danu l-ħaruf talla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjejn dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. nitolbu bil-grazzja u t-tieba tiegħek u Alla ħares dejjem il-Knisja tiegħek li inti ġedditta bil-misteru tal-għid, wassala fid-dawl tal-qawmien għal ħajja
بكريستو سيدنا. Amen. Fissimkom nagħti lejt it-tajjeb lil Monsignor Isqof waqt li fissem il-kapitlu, fissem il-Kunsill Parrokjali u l-Katekisti nawguralkom lejt it-tajjeb. Dan ifisser li nibqgħu narfu lil Kristu bħala l-ikbar benefattur tal-ħajja tagħna, sejt ta' ħajjitna u sejt ukoll ta' mewtna għax biddilha f'ħajja għal dejjem. Dan l-awguri tagħna s-saċerdoti nwasluhom meta jiena u Fader Daniel minn għada l-qudiem nibdew iż-żjajjar tal-familjiet Berik tal-Eid, segwu l-programm, dan huwa mument li fih is-saċerdot jiġi iżur il-familja u jitlob mal-familja. Nfakkar li l-ħadd li ġej għall-festa tal-Ħnina Divina għal daqstant qabel din il-quddies tas-sitta fil-5:30 ikun hawn l-adorazzjoni Ewkaristika u t-talb fġieħ il-Ħnina Divina. Fit-tmiem ta' din il-ġimgħa mqazza nixtieq ngħid grazzi lil dawk kollha li taw semhom fid-diversi ċelebrazzjonijiet li kellna, partikolarment dawk li kienu involuti fil-proċessjoni tal-Passjoni li tieħu ħafna u ħafna impenn u enerġija, kif ukoll partikolarment illejla ngħid grazzi lil kor tal-Katedral, il-Kappella Sancte Maria Assunta li animat iċ-ċelebrazzjonijiet kollha ta' din il-ġimgħa minn meta twaqqaf mill-ġdejt il-kor tagħna lejn il-bidu ta' frar sal-lum kienu għaddejjin b'mod kontinwu il-provi, il-kunċerti sabiex il-kor ikollu r-repertorju kollu meħtieġ għaċ-ċelebrazzjonijiet ta' din il-ġimgħa mqazza. Ngħid grazzi lis-Sur Mast, Carmel Grek, lill-organista Ivanna Tart, kif ukoll lil Marjella Spiteri Ċefaj u lil kanturi fil-maġġor parti tagħhom li huma kollha parroċċani tal-komunità tagħna. Dan huwa impenn sabiex il-liturġija tagħna verament tkun espressjoni ta' Kristu ħaj fostna li minn ħadd tal-ħadd jiltaqa' magħna sabiex idewwaqna imħabbtu u jagħtina l-ħajja ta' dejjem bran diġà sa minn issa. Grazzi Arċipriet tal-awgurju li jiena minn qalbi nirreċiproka. Mhux biss imma nesprimi l-apprezzament u r-rat il-ħaj tiegħi lilek, lilkom ħuti fis-saċerdozju, kollaboraturi tal-Arċipriet, lilkom lajċej, int semmejt lista. Il-katekisti, l-animaturi tal-liturġija, dawk li jieħdu ħsieb il-karità. Grazzi. Għaliex din hi l-preżenza ta' Kristu irxoxt fġeħ kemm hemm. Din hi l-mod kif il-Knisja tagħmel preżenti lil Kristu irxoxt fid-dinja tal-lum. Intom qed nitkellem ukoll bħala parroċċa issa tal-Katedral, devoti ta' Santa Marija. Ħadd tkun Santa Marija, il-Madonna, imma tħobbuha tassew, ħadd tkun Santa Marija, dik li takkumpanjakom. Marija hija x-xewt ta' Kristu li qam il-mewt u tagħmilkom xhieda tal-qawmien. Il-mulej magħkom. Nitolbu l-barka tal-Alla lilkom li inġbartu għal-festa solenni tal-Eid, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu, iħenna likom u jeħliskom mit-tiġrejb tad-dnub. U illi iġeddidkom għal-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' ibnu il-waħdini mill-imwiet iwettaqkom bit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Intom illi fakkartu il-passjoni tal-mulej wissa qegħdin tifirħu fil-festa tal-Eid taslu ukoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Alleluja, alleluja. Regina Celi.